Id-daħna sewda li dan l-aħħar deret fuq il-power station ta' Dellimara u li tfakkar fl-effetti koroħ tal-heavy fuel oil tidher minn tal-inqas 10 darbit fis-sena. Dan fi proċessi ta' manutenzjoni biex l-impjant antik jibqa' jopera b'mod tajjeb u sigur sakemm jingħalaq darba l dejjem. Dan it-tarif ħareġ minn tweġiba tal-Prim Ministru għal mistoqsija parlamentari tad-deputat Jason Azzopardi. Barra minn hekk intqal li Dħaħen Skuri bħal dawn jidhru wkoll waqt operazzjonijiet imsejħa suit blowing li jeħtieġ isiru kuljum f'impjanti tal-heavy fuel oil ta' dan it-tip. Il-Prim Ministru fakkar kif dan il-Gvern flimkien mal-Korporazzjoni Ena Malta qed jaħdmu biex jaqilbu l-ġenerazzjoni tal-elettriku mill-heavy fuel oil għal gass naturali u bekk Dħaħen bħal dawk li deru dan l-aħħar f'Dellimara ma jibqgħux iseħħu. Il-Prim Ministru temm jgħid li skont il-pjanijiet tal-Ena Malta u l-obbligi li għandu mal-awtoritajiet dan l-impjant se jibqa' jintuża sakemm jibda jopera l-impjant il-ġdid Dellimara 4 tal-Electrogas Malta bil-gass naturali biex imbagħad Malta jkollna arja aktar nadifa.